3 ta' Settembru, San Girgor il-Kbir, Papa u Dottur tal-Knisja, għex bejn 540 u 604. San Girgor twilet f'Ruma, l-Italja, minn familja sinjura ħafna. Meta kellu xi 30 sena kien laħaq prefett ta' Ruma, iżda minkejja li kellu din il-pożizzjoni għolja fis-soċjetà u kun wieħed mill-aktar nies sinjuri ta' Ruma, fis-sena 575 ħalla kollox biex jingħaqad aktar ma' Alla. Daħal mal-Patrijiet Benedittini, bidel daru f'monasteru taħt il-protezzjoni ta' San Andrija u ħadem bla qiegħda biex waqqaf 6 monasteri oħra. Il-Papa Pelaġju II ordnaħ saċerdot u ftit wara batu bħala legat tiegħu f'Kostantinopli. Fis-sena 586 ġie lura u sar l-abbati tal-monasteru ta' San Andrija. Meta l-Papa Pelaġju II miet bil-pesta fis-sena 590, Girgor ġie elett Papa l-ewwel patri li qatt kellu dan l-unur. Fis-sena 596 bagħat lil Sant Wistin flimkien ma' xi 40 patri ieħor l-Ingilterra biex ixerdu il-fidi nisranija. Minkejja li kien bniedem marradi u kien jeħtieġlu jqatta' perjodi twal fis-sodda, huwa ħadem bi sħiħ matul l-14-il sena tal-pontifikat tiegħu. Ikkumbatta s-simonija, l-ereżiji u l-inġustizzja u kabbar l-interess fil-Knisja lejn il-liturġija u l-mużika sagra. Ma kienx jeda jippriedka u jikteb. Il-kitba tiegħu turi l-qdusija, l-erf u ż-żelu li kellu li wasluh biex ikun iddikjarat għad-Dottur tal-Knisja. Għalkemm kien isejjaħ lilu nnifsu bħala l-qaddej tal-qaddejja ta' Alla, ma kien jaqta' qalbu minn xejn, kien ikun dejjem biċ-ċuqqa ta' patri ħlief f'okkażjonijiet formali. Huwa baqa' jaħdem sal-aħħar minkejja li kien sar qadma u ġilda, qisu skenetru u bilkemm kien jiflaħ jimxi. Huwa miet f'Ruma fit-12 ta' Marzu tas-sena 604. Mhux kulħadd jista' jagħmel ħwejjeġ hekk sbieħ ta' mużika, kitba u affarijiet bħal dawn li n-nies tibda ssejjaħlu kbir. Imma l-kol kemm aħna għandna affarijiet li jekk narfu nużawhom tajjeb insebħu ħajjitna u ħajjiet l-oħrajn. Dik it-tbissima, dik il-kelma, dik id-daqqatit, dik is-sjara. Tassew li hemm bosta aspetti fuq ix nistgħu niffokaw meta qed nirriflettu fuq dan il-Papa umli u kbir. Xtaqt li nieħu aspett wieħed dak tat-talb, fejn fuq bażi regolari wieħed jidħol daħla fih innifsu fil-preżenza ta' Alla. San Girgor jgħid li l-bniedem li jitlob jimmerita li jirċievi dak li Alla fil-kobor tiegħu sa minn dejjem ikun iddeċida li jagħtih. Għalhekk it-talb ma jibdilx il-fema ta' Alla, imma jibdel lilna u jiddisponina biex nilqgħu dak li fil-providenza kbira tiegħu Alla jrid jagħtina. L-istorja ta' San Girgor tgħidilna li sew meta kien ambaxxatur f'Kostantinopli u sew meta kien Papa u kien jibki għax ma kienx ikollu ħin biżżejjed għat-talb. Kien jilmenta li ma kellux spazju biżżejjed għas-solitudni biex ikompli jidħol fih innifsu u jingħaqad ma' Alla. San Girgor jgħid li aħna il-kol monaċi. Din il-kelma ġejja minn monokos li bil-Grieg tfisser il-bniedem li huwa sħiħ li ma' milja il-bniedem jista' jikseb biss jekk jiltaqa' ma' Alla għax fi kliem Sant Wistin il-qalb tal-bniedem issib il-mistrieħ biss f'Alla. Inkunu persuni sħaħ jekk nigranfaw mal-Ħallieq ma' Ġesu Kristu. Il-Papa Girgor isejjaħ lil Kristu Alla Ħallieq għax bil-mewt u l-qawmin tiegħu joħloq mill-ġdid. It-triq biex naslu għal din l-armonija hija triq tal-ħajja interjuri
li nidħlu fina nfusna biex Alla jidħol fina. Id-dinja għandha bżonn tax-xhieda ta' dawn il-persuni ta' ħajja interjuri, persuni li jitolbu b'impenn, li bażla vera favur Alla huma joffru gost differenti. Din hija s-sejħa tagħna llum u m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna, għax frott il-ħajja interjuri iwassalna għal kultura ta' dialogu. Aħna naslu biex nikkonvinċu li fid-dar tal-missier hemm ġid li jixraq lil kull bniedem. Għalhekk, meta tisimgħu b'ċerti deċiżjonijiet, poplu ta' Alla għamlu l-qalb. Għandu jkollna fiduċja kbira li aħna nistgħu nagħmlu differenza, imma biex dan iseħħ irridu nsejħu lill-Ispirtu Santu kontinwament biex ikun hu li jenna nidħlu fina nfusna u niskopru il-preżenza ta' Alla u r-rieda tiegħu għalina fid-dinja tal-lum. U jien u int nistgħu ngħidu li aħna persuni ta' ħajja interjuri li għax qiegħed jew qiegħda f'kuntatt kontinwu ma' Alla bit-talb għandek dak id-dawl meħtieġ biex tista' bi kliemek b'emilek iddawwa lil dawk ta' madwarek. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, Int taħseb fina biħniena bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba. Għat-talb tal-Papa San Grigor il-Kbir sawwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li lilhom fdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu in-naġ qaddisa tiegħek jisfa' ta' għena għal dejjem lir-rajja tagħhom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.